Reċa sebaħ ja muleja għatitijek dan il-jum lejk tittajjar bil-sibtijek kull filodu mal-inqum Ix-xemx tiddi ġmiel ta' wiċċek int li sebbaħ il-ħolqien inselmulek l-art u s-sema kull filodu l-ola l-sin Ja mulejja nizik ħaj Għalixin tal-ħajja sit Fik is-seta, fik il-ħnina Intfawara ta' kull ġid Merbħa f'dan is-santwarju, merbħa lil dawk li huma maqogħdin magħna biex il-flimkien infaħru l-mulej billi nħalluh ikellemna għax iħobbna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li maħabba tal-Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu kum magħkom il-koll. Il-qoddisa hija laqa mal-mulej. U iktar ma jkollna fiduċja fiha, iktar inħossuna siguri fil-ħajja tagħna. Għax il-ħajja hija dejjem kombattiment kontra ħafna problemi, dwejja, biżgħat u tqija. Il-qoddisa tenna biex ikollna dik il-fiduċja fil-preżenza kontinwa ta' Alla. Però fl-Ewkaristija mod partikolari iktar qawwija għax nisimgħu l-kelma tiegħu u niklu il-ħobs tal-ħajja tagħna li hija l-Ewkaristija. Nilqgħu dan id-don għal b'safja billi narfu ħtijietna. Mulej ħnina. Mulej ħnina Kristu ħnina. Kristu ħnina Mulej ħnina. Mulej ħnina Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen Il-Qudisa din nofruha għal Marija u l-familjari tal-familja Muscat. Nitolbu. Ijaf mulej mal-għaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li fil-ġeħ tagħhom jarfuk bħala ħalli missier u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen Għarem il-ktib tal-profeta Ġeremija. Dik is-sena, fil-bidu tas-saltna ta' Sedekija, sultan ta' Ġuda, fil-5 xahar tar-raba sena, Ħananija bin Azzur, profeta minn Gibon, ġie fit-tempju tal-Mulej u taħt għajnejn il-qassisin u l-poplu kollu qalli. Ek jgħid il-mulej tal-eżerċti, Alla ta' Izrael, jien kissirt il-madmat tas-sultan ta' Babilonja. Sa sentejn oħra, inġib lura f'dan il-post it-tamir kollu tat-tempju tal-mulej li Nabukodnosor, is-sultan ta' Babilonja, ħamin dan il-post u ġarru fil-Babilonja. U raġġa lura wkoll lejn dan il-post lil-Ġekonija bin Ġehojakim, is-sultan ta' Ġuda,
u wkoll it-turufnati kollha ta' Ġuda li marru f'Babilonja. Oraklu tal-mulej. Għax se nkisser il-madmat ta' Babilonja. Imbagħad il-profeta Ġeremija wieġeb lil Ħananija l-profeta taħt għajnejn il-qassisin u taħt għajnejn il-poplu kollu li kienu qegħdin fit-tempju tal-mulej. U l-profeta Ġeremija qallu: Sewwa, jalla l-mulej jagħmel hekk. Jalla l-mulej jagħmel li jseħħ dak li għadek kemm ħabbart. U ġib lura f'dan il-post it-tamir tat-tempju tal-mulej u li t-turufnati kollha minn Babilonja. Madankollu nitolbok tisma' dan li se ngħidlek f'widnejk u f'widnejn il-poplu kollu. Il-profeti ġew qabli u qablek sa minn żmien ilu ħabbru gwerra, ġuħ u pesta għal ħafna pajjiżi u saltniet kbar. Imma l-profeta li jħabbar islim ma jinarafx li hu profeta mibgħut tassew mill-mulej. Jekk mhux meta isseħħ il-ħaġa li l-profeta ikun ħabbar. Imbagħad il-profeta Ħananija qabad il-madmat minn fuqhom il-profeta Ġeremija u kissru. U qal Ħananija quddiem il-poplu kollu: Hekk jgħid il-mulej. Sa sentejn oħra hekk se nkisser minn fuqhom il-ġnus kollha l-madmat ta' Nabukodonozar, is-sultan ta' Babilonja. Wara li Ħananija il-profeta kien kisser il-madmat minn fuqhom il-profeta Ġeremija, il-mulej kellem lil Ġeremija u qallu: Mur kellem lil Ħananija u għejdu: Hekk jgħid il-mulej, int kissirt madmat tal-ħatab, iżda minflok ħadd ikollok madmat tal-ħadid. Għax hekk jgħid il-mulej tal-eżerċti, Alla ta' Iżrael, madmat tal-ħadid inqiegħed fuqhom dawk il-ġnus kollha, ħalli jaqgħu il-siera ta' Nabukodonozor, is-sultan ta' Babilonja, u jaqduh għax jien tajtu saħansitra il-bejjem tax-xahri. Il-profeta Ġeremija qal lil Ħananija l-profeta: Ħananija, ismani, nitolbok. Ma kienx il-mulej li bagħtek, imma int ġalt lil dan il-poplu jittama f'gidba. Għalhekk dan jgħid il-mulej: Ara, se nqaċtek minn fuq wiċċ l-art u inti tmut dis-sena stess. Għax bit-taħbir tiegħek rid tixxewwex kontra l-mulej. Ħananija l-profeta miet fis-7 xahar ta' dik is-sena stess. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj il-Alla. Allimni, mulej, il-kmandamenti tiegħek. Allimni, mulej, il-kmandamenti tiegħek. Biet minn triq il-gideb, għatini fit-jubitek il-liġi tiegħek. Neħi li qatt minn fommik li missewwa, għax jien fid-digritti tiegħek nittama. Allimni, mulej, il-kmandamenti tiegħek. Ħajduru lejja dawk li jibżgħu minnek, dawk li jarfu l-preċetti tiegħek. Tkun qalbi blaħtija fil-kmandamenti tiegħek biex ma jkollix għax nistħi. Allimni, mulej, il-kmandamenti tiegħek. Jassu li l-ħżiena biex jqerduni, imma jien ħsiebi fil-preċetti tiegħek. Mid-digriti tiegħek qatt ma nidbiet, għax int kont li għallimtomli. Allimni, mulej, il-kmandamenti tiegħek. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, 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 alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħoss biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Alleluja,
Alleluia. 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 Il-mulej ma'kom. Umiyak ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Gloria lilek mulej. Wara li l-folla kielet, Ġesu minnu fih ġija li d-disċipli tiegħu jitelgħu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat in-nies, tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'ħin sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-reħ kontra tagħhom. Fir-raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twewru. Dan xi fantażma qalu u mbagħad għajtu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellemhom u għalilhom: għamlu l-qalb, jenu tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru u għallu: mulej, jekk huwa int, ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u għabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-reħ kien qawwi, baża, ħabat jera u bida jgħajjat u jgħid: salvani mulej. Marrer Ġesu mett idu, qabdu u għallu: bniedem ta' fidi żgħira, għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa, ir-reħ waqaf. Dawk li kienu fid-dajsa ixteħħtu qudiemu u għalulu: tassew int bin Alla. Qasmu għan-naħa l-oħra u marru f'art ta' Ġenażaret. In-nies hemmhekk għarfuh, xerdu l-aħbar ma' dawk li nħawi kollha u bdew iresqu qudiemu il-mart kollu u jitolbuh iħallihom imissuh imqartar fil-libsa u dawk kollha li messew fiequ. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Il-ħajja tagħna hija imdawra minn ħafna biżgħat, minn ħafna problemi, minn ħafna raġuni li nistgħu nkunu bnedmi li naqtaw qalbna anke forsi mill-ħajja tagħna u nistgħu naraw kemm hemm, però biżżejjed raġuni waħda biex dawn il-biżgħat u l-weġgħat u l-teħ ta' qalb nistgħu nirbħuhom. Taf x'inhi? Li temmen u jkellek fiduċja li hemm xi ħadd miegħek. Mhux hekk għamilna aħna meta konna żgħar. Tifel żgħir m'ommu jew ma' missieru u aħjar ma' tnejn la jibża minn ħadd u minn xejn. Imma kif ikun waħdu jibda jikbi. Il-ħajja tagħna hija l-istess. Imdawra b'tant ħażen kemm tal-oħrajn li hija teddida l-paċi fil-qalb u kemm forsi id-djufija jew in-nuqqaset tagħna li ibeżżawna. Il-Vanġelu tal-lum jurina ċar x'inhi l-ħajja. Min għandu verament fiduċja fil-preżenza ta' Kristu f'ħajtu ma jibżax minn ħadd. Ġesu jidher lill-apostli miexi fuq il-baħar. Issa dak li bikemm miexi fuq il-baħar
barra l-fat li kien hekk, imma iktar importanti x'ifisser li Ġesu kemm jimxi fuq il-baħar. Dak kien ifisser ir-rebbieħ fuq il-ħażen, fuq id-dnub, fuq il-mewt. Għaliex il-Lut kienu jaħsbu illi taħt il-baħar hemm biss dam, mewt u dwejja. Toħroġ minn dak l-ilma tkun rebbieħ. Mhux hekk għamel Alla fl-Antik Testament meta ħeles il-poplu tiegħu mill-jasar tal-Eġittu għaddieħ minn nofs il-baħar. U Ġesu fil-Vanġel kull darba li jidher fuq il-baħar irid tgħidilhom hekk. U l-mirret jgħid li hu rebbieħ fuq il-mewt jew fuq il-biża'. L-ewwel net lid-disċipli u speċjalment lil San Pietru illi preżentus kif kien għallu jekk int il-mulej għamel jien nimxi fuq il-baħar. Għallu ejja. Imma Pietru għata qalbu għaxra il-mewt qawwi biex hekk jiġrilna wkoll fil-ħajja. Xi salib, problemi, falliment, biża' ta' saħħa u l-bqija. Biżżejjed eżesbieb f'dak il-moment, f'dik is-sitwazzjoni, inkunu kapaċi u għawer illi Ġesu qiegħed magħna. Smajna wkoll fl-aħħar tal-Vanġelu kienu juħdu l-morda bil-ħsieb li jmissu t-tarf tal-libsa ta' Ġesu u jfiju. Aħna għandna Ġesu kollu magħna permezz tal-Knisja, permezz tas-sagramenti, permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-imħabba tiegħu, anke għax jħobbna, anke fid-djufijiet tagħna, anke fin-nuqqasijiet tagħna. Imma ħafna drabi aħna naqtaw qalbna. U dan naħseb ikun difett, ma ngħidx dnub, imma difett. U għaliex? Għax l-ispiritu tal-ħażen ifixkilna. Jgħidilna tafdax fil-mulej, tafdax fil-kelma tiegħu, tafdax fil-preżenza tiegħi permezz tal-Knisja. U meta aħna nwarbu dawn l-affarijiet, allura nistgħu nsibu mill-ġdid l-għaqda tagħna mal-mulej. Eżis bib. Idin hawnhekk din iċ-ċelebrazzjoni f'dan is-santwarju. Ħafna minnkom idin hawnhekk għaliex temmnu fil-mħabba tal-Madonna ta' Pinu u hija ħaġa ġusta. Imma l-Madonna ta' Pinu tgħidilna ejja itlob għaliex nitolbu biex tressaqla bina Ġesu ir-rebbieħ fuq kull tip ta' ħażen. Nemmnu dan li Kristu rebaħ għalina l-ħażen, lesti li nemmnu li biftit fiduċja nemmnu f'dik il-preżenza missa bissu il-libsa tiegħu, imma niftakru li maħnex waħedna. Bħal dak il-tifel jaf li hemm preżenti il-peres tiegħu. Aħna nafu li hemm preżenti l-ħin kollu Alla ta' Ġesu Kristu, Alla permezz tal-Knisja preżenti f'ħajjitna. Għax niċċelebraw l-Ewkaristija hekk kif isser, imma din il-preżenza, din l-għaqda, din il-fidi rridu ngħixuha meta noħorġu minn dak il-beb ta' dan is-santwarju. Għax hemmhekk nibdew il-kombattiment tagħna, imma għandna l-karta qawwija ta' Kristu bil-preżenza tiegħu biex inkunu nistgħu ma nextieħu imma ma nkunux ikkondizzjonati, ma nkunux beżgħin mill-ħażen ta' madwarna. Għax hekk Kristu rebaħ, aħna miegħu nistgħu nirbħu. U għalhekk ejjew nafdaw f'din il-preżenza. Jiena magħkom dejjem. U Ġesu isib elf mod biex ifakkarna fil-preżenza tiegħu. Dik li din niċċelebraw f'dan il-moment. Ejjew inġeddu il-fiduċja tagħna f'dan il-mulej li tant iħobbna. Ħuti eżis, il-mulej jiġborna madwar il-mejda tal-kelma u tal-Ewkaristija biex ifissrinna l-Iskrittura u jaqsminna l-ħobs tal-ħajja.
imqawwijin minn dan l-ikel spiritwali permezz tad-dawl tal-kelma tiegħu nitolbu fiduċja. Nitolbu għas-saċerdoti, ministri tal-altar mqaddes, sabiex joffru lilna l-ġisem u d-dem ta' Kristu flimkien ma' xhieda ħajja ta' fedeltà għal vokazzjoni li rċivew. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal popli sabiex kulħadd ikollu dritt tal-proprjetà tal-ġid naturali tad-dinja biex id-dinjità ta' kull bniedem tkun rispettata. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal dawk li studjaw il-liġijiet tan-natura u x-xjenza sabiex l-impenn tagħhom jiġi indirizzat għal kwalità ta' ħajja umana aħjar minn dik li għandna. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għalina l-koll sabiex nintrebħu fi situazzjonijiet ta' tbatija ta' biża li tant bnedmin bħalna inkunu lesti ngħinuhom mill-aħjar li nistgħu biex inkomplu bil-fiduċja fil-mulej. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, nitolbu għal-morda, speċjalment dawk li llum sa jaffrontaw moment partikolari, ħafna drabi jitolbuna nhar it-tnejn il-ġimgħa għanamel operazzjoni, jitolbu għalina. Nitolbu biex huma jafdaw fil-mulej anke f'dak il-moment u naħna nitolbu biex id-den ta' Alla jinżel fuq il-professuri waqt ix-xogħol professjonali tagħhom li dejjem jagħmluh dedikazzjoni u bimħabba. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. permettuli bħas-soltu talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il-Signore Gesù ci garantisce la sua presenza continua nella nostra vita, quella vita umana che è sempre piena di sfide, di lotte contro ogni tipo di male. Facciamo sì che la nostra fiducia nella presenza del Signore ci riempie di coraggio per compiere la sua volontà. Preghiamo, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U fl-aħħar ir-res ukoll it-tal personali tagħna. U Alla Missier li tajtna il-ġisem ta' ibnek bħala ikel fuq din l-art u ran tal-ħajja ta' dejjem fis-sema. Għatililna li qed nieħdu sem fil-qsim ta' dan il-ħobs Ewkaristiku illi l-Ispirtu Qaddis tiegħek jagħmilna ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Dil-qalb, dal-moħ, dal-ġisem, dir-ruħ, nixtieq natik amulej. Dal-ġisem li tajtni nofri lek jien irrid. Hudni fidejk amulej. Imbirek Alla l-dejjem.
Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Amen. U miegħek ukoll. Nerfawhom lejn il-mulej. Hekk sewwa u xieraq. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, smewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek bil-ġej isem mulej, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Amen.
hija l-Monsignor. Kemm sabiħ li nafu l-għamla il-setta il-men passiva politika. Nitolbu li għandem il-biżamat il-raġġar istambu li għandna għandna għaxu nissi. Għadda nitolbu kif għandna. li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek u li fis-semek daflar ħobżna ta' kuljum għatina llum għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina naddaħqniex fit-tiġrib żeħrisna mid-deni. Aħna nistgħu nitolbu l-għajn għatina fil-ġiba tiegħek il-paċi fil-qudama u fil-żmien. Mhux ikun Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. Amen. U miegħek ukoll. Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu li jingħata għalina. Danu l-ħaruf Talla li jneħħi d-nub tad-dinja. Ħejni aħna il-mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iż-żejt kelma waħda u ruħi tkun Il-ġisem ta' imfejqa. Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. U timek hawn miġbura flimkien Ġesu nidqu. Arana l-kol madwarek intaf kemm inħobbu. Ħallina nibqgħu miegħek ħantuku ħajru ġid. Intlena d-dawl it-tama il-għaxqa u l-mistrif. Intlena d-dawl it-tama il-għaxqa u l-mistrif.
Grazzi, Signoralla, illi Sinjuralla gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna f'din il-qoddisa, is-salvana u twettaqna fid-dawl tal-verità u l-imħabba tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, nitolbu flimkien il-Madonna ta' Pinu skont l-intenzjonijiet tagħkom hawnhekk preżenti u dawk, speċjalment ta' migranti jew oħrajn li maqgħudin magħna bil-mezzi soċjali. U l-Ispirtu li jaqadna biex flimkien vuċi waħda insejħu lil Marija bħala omna u lil Alla tagħna bħala missierna biex qatt ma naqtgħu qalbna tal-preżenza tal-imħabba tiegħu f'ħajjitna. Anke meta aħna ma nifhmux. Biex hekk qalet Marija hawn jien u knejduha hawn jien f'momenti diffiċli ħejjin aħna. Nitolbu din il-grazzja lil Madonna. U għalhekk ngħidu flimkien. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, immerkien fost in-nisa mbierek ifrota ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, immerkien fost in-nisa mbierek ifrota ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, immerkien fost in-nisa mbierek ifrota ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Idin fil-kwindiċina tal-Madonna il-mixja lejn is-sollenità tatlu tagħha fis-sema. Ngħidu dik il-ġukalatorja popolari sabiħa. Ngħidu. O Marija, wis grazzjuża, inti l-om, inti l-glorjuża, inti bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nofru dawn imħejjija ingawduk fl-eternità. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj il-Alla. Il-ġurnata tajba li kulħadd. Lilek ukoll. Slima likox bejba mqazza ena offerta l-bnedmi ena offerta l-anġli kolla għax għaw kol tal-alħani.